L-awtopsja fuq il-vittma li nstab f'Bagalja fil-Baħar f'Taslima u kellu l-istonku mimli droga konkludiet li miet f'gat madwar 12 sija qabel ma tqatta biċċiet boġġett li huwa kompatibbli ma' mannara u ntrema fil-baħar. Il-vittma nstab f'Bagalja fl-inħawi ta' Manuel Island b'sorsi li tkellmu ma' TVM News ixejnu għal kollox rapporti f'mezzi soċjali fejn ġie allegat li l-vittma miet minħabba l-ammont ta' droga li kellu fl-istonku tiegħu. L-istess sorsi qrib l-investigazzjonijiet żvelaw mas-sit tvmnews.mt li mill-awtopsja li saret tlieta filgħodu mit-tabib forensiku Mario Xerri irriżulta li r-raġel li x'aktarx u barrani kellu madwar 100 kapsola droga fl-istonku tiegħu. Intant il-vittma kien libes ħarqa, dettall illi anqal l-ħsieb f'moħħ l-investigaturi li l-vittma seta' kien ibati minn xi diżabilità. Sa dan it-tant, TVM News jinsab informat li l-Pulizija komplet tintensifika l-investigazzjonijiet tagħha bilan li tidentifika kemm lill-vittma kif ukoll l-aggressur fi sforz sabiex issolvi l-5 omiċidju tas-sena. Aktar kmieni din il-ġimgħa dan l-istazzjon żvela kif l-arma li x'aktar xintużat fl-omiċidju u l-bagalja kbira inxtraw minn ħanut fin-naxxar. Dan huwa il-5 omiċidju ta' din is-sena f'Malta. Dwar il-każ għaddejja inkjesta mmexxija bil-Maġistrat tal-Assa Farrugia filwaqt li l-Pulizija għadha għaddejja bl-investigazzjonijiet tagħha.